Il-pandemija tal-Covid-19 qed fetwa l bnedmin b'modi differenti. Hemm min qed jaħdem aktar, min jiekol aktar, min ferħan għax skopra ċertu valuri li kien tilef u min imdejja għax spiċċa waħdu. Il-professur ta' soċjoloġija fl-Università ta' Malta, Gottfried Baldakino, spiega li qed realta li setwassal twassal għall-bidliet fl b b'mod permanenti ħafna qed ngħixu ħolma, qed għalli tispiċċa ħalli nqumu, imma fil fat il-ħolma hija realtà. Din situazzjoni sitwazzjoni li issa hija għaddejja diversi ġimat, u iktar madum iktar probabbli se twassal għal bidlit fl għana tagħna b'mod permanenti meta tispiċċa. Spjega li l-ħajja ta' ħafna minnha tkun organizzata u regolata b'rutini e kif kulħadd jgħix bil-mod li bih preferi. Iżda din ir-rutina nbidlet u għandna aktar ħin biex nagħmlu dak, dak li nħobbu u nikkonċentraw aktar fuq dak li huwa importanti biex neħdu eżempju, ġurnata normali ta' xogħol, ħafna minna jqumu fil-ogħdu, jippreparaw kolazzjon, jinħaslu, jilbsu, u mbagħad wara jmorru għax wa xogħol. Illum dik il-ħajja għal diversi minna dawk minna li qed jaħdmu mid-dar, spiċċat. Allura rridu u rutina differenti, dik ir-rutina li u hija importanti għalli x'tatina bażi biex norganizzaw ħajjitna. Il-professur spiega li bħalissa edin jew inħasru attivitajiet li ma jistawx jisiru, jew niposponu għom bittama li dak li nishti u namlu xorta, jew inkella nibdlu kompletament unkunu kreativi. Et maħol u reċetti differenti, edin nipreparaw affarijiet differenti, edin nalabu b'modi differenti ma' ulidna. Daw ma' kolla sforz, il-situazzjon li edin ninsabu fija, msakrin fl-arbaħi ta' dard hija situazzjon li li toħol għafna stress. U risposta l-stress hija li tkun kreattiv, u ti toħloq dinja aħjar, dinja differenti. Il-professur spiega li l-impazz ta' teknoloġija bħalissa se jħalli bidla kbira fħajietna ġo l-edarba pandemija. Pandemija li matula edin nirrealizzaw li għal-kem imsakrin fidjarna xorta nafux qed jġri madwarna u -e nistaw namlu ħafna affarijiet online, fostom nordnaw li kell, naħdmu u nitalmu. Għal li ija ironija li biex ninaqdu fl-imkien irridu noqdu l-bot minn xulxin u jemmen li dan kollu se wasal biex naprezzaw aktar il-kuntat ma' xulxin meta tgħaddi l pandemija naħseb sena pretza u għafni ktar l-opportunit la' jkollna biex nħorġu nil-taqom maħattiħor, nil l-membri tal-familja, nil u nħorġu dik il-kumpanija. Itħol fuq 1.com.mt u emmek tista tara l-programmi kollha li xandru fuq 1 Permezz ta' One play